Fl-edizzjoni ta' din is-sena tal-programm Varja Sportiv għas-sajf bl-isem ta' Let's Move Malta qegħdin jipparteċipaw ma' 3000 persuna. L-inizjattiva ta' Sport Malta li tkompli tħeġġeġ lil faxix kollha ta' taj adottaw stil ta' ħajja aktar attiv u b'saħħtu testendi fuq programm ta' 8 ġimgħat fejn il-parteċipanti jieħdu sem firxa wiesa ta' attivitajiet sportivi li jsiru f'7 ċentri madwar il-pajjiż. Dawn jinkludu fost oħrajn l-awm, l-atletika, il-futbol, il-ġinnastika, il-fitness, is-sfin, il-ġudo u l-ibburdjar. B'aktar minn 180 coach u assistenti kwalifikati li jmexxu s-sessjonijiet biex jiżguraw esperjenza sigura u edukattiva għal parteċipanti. Waqt żjara fil-kumpless sportiv tal-Kottonera, il-Ministru għall-Edukazzjoni u l-Isport Byron Camilleri flimkien mal-Kap Eżekuttiv ta' Sport Malta Marku Tajjer iltaqa' mal-parteċipanti, il-coaches u mal-assistenti filwaqt li segwa mill-qrib l-attivitajiet li kienu isiru. Il-Ministru sostna li l-investiment fl-isport u dirett fin-nies u fil-benesseri tagħhom filwaqt li jenfasizza wkoll l-importanza tat-tagħlim tal-hawn. Ħila essenzjali għal pajjiż gżira bħal Malta biex tkompli tissaħħaħ is-sigurtà fl-ilma u jitnaqsu riski ta' aċċidenti. 3000 tifel u tifla qed igawdu minn Let's Move Malta minn Sport Malta. Diversi disċiplini sportivi illi jiġu malma propju f'dan il-programm tas-sajf li jinkludi kemm l-itfal jitalmu jgħumu, swimming lessons, sport ieħor bħalma huwa l-baseball, it-tennis, il-futbol, ġimnastika u kull tip ta' sport possibbli fil-faċilitajiet ta' Sport Malta. Min-naħa tiegħu il-Kap Eżekuttiv ta' Sport Malta qal li l-parteċipazzjoni ta' madwar 3000 persuna jikkonferma tal-fiduċja li l-familji għandhom fil-programm. Il-programm Let's Move Malta huwa l-programm li jagħti aċċessibilità għat-tfal u żgħażagħ u anke nies ta' età iktar biex jagħmlu sport u attività fiżika. Huwa programm ta' 8 ġimgħat iffukat f'7 faċilitajiet, 6 f'Malta u wieħed Għawdex u l-għand huwa li waqt ix-xhur tas-sajf, waqt ix-xhur sħan tas-sajf xorta nibqgħu nagħmlu sport biex ngħixu aktar ħajja b'saħħitha. Permezz ta' Let's Move Malta, Sport Malta qed tkompli twettaq il-missjoni tagħha li tagħmel l-isport aktar aċċessibbli u tħeġġeġ aktar persuni jagħmlu l-attività fiżika parti mill-ħajja ta' kuljum.